Messejtu ieħor. Dikjarazzjoni ċara mill-eks Prim Ministru u eks-kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi wara li faqqa l-iskandlu tas-ser mill-benefiċċji soċjali, flus li kienu intenzjonati għal minnu l-aktar dajjef f'pajjiżna. F'post fuq il-medja soċjali, Lorenz Gonzi qal li l-Partit Laburista rnexxielu jirovina anke dan l-att ta' solidarjetà tal-poplu Malti lejn minnu l-aktar dajjef. Dan għaliex bemilu il-Labor biddel dan il-benefiċċju fatt ta' frodi, sempliċiment biex jirbaħ il-voti. Lorenz Gonzi kiteb li dan l-iskandlu mhuwiex biss skandlu għaliex nies li ma ħaqhom spiċċaw ħatfu eluf minn dawk li ħaqhom, iżda huwa ferm akbar għaliex din kienet xi ħaġa organizzata minn Kassilja stess. L-eks Prim Ministru qal li tal-Labor kienu jafu li kien hemm firem folots, ċertifikati folots u dikjarazzjonijiet folots, iżda żammew kollox mistur għal sentejn sħaħ. Kien hawn fejn nustaqas għaliex huwa biss illum sentejn wara li nqabdu li l-Gvern iddeċieda li hemm bżonn jevalwa il-proċess ta' kif jiġi approvat loti ta' benefiċċju għal diżabilità severa.